Ħafna mill-crossovers li nsibu fis-suq illum huma effettivament karozza normali imlibsa bħala SUV biex tagħti dik id-dera ta' saħħa, ta' kapaċità. Hawnhekk qed inħarsu lejn sitwazzjoni kompletament opposta. Din hija s-Subaru XV. XV tfisser crossover vehicle. Imma il-karozza hija ħafna iktar minn crossover għax hija karozza 4x4 kapaċissima b'ħafna teknoloġija interessanti. L-XV hija l-entry level għas-Subaru hija l-iżgħar karozza li tista' tixtri u tiġi f'żewġ verżjonijiet. Il-1.6 petrol u mbagħad din li qed nipprova llum, it-2 liter eBoxer. Kif rajna fir-review li għamilt tas-Subaru Forester ftit ilu tistgħu taraw dan ir-review dettaljat fil-Paqpaq YouTube channel. Is-Subaru żammet dawk il-features li huma tant importanti u distintivi għaliha jien naf insemmi is-symmetrical all-wheel drive u l-boxer engine. Biss imbagħad tat ukoll element ta' elettrifikazzjoni u f'dan il-każ għandna mutur elettriku u batterija. Hekk għamlet il-karozzi daqsxejn aktar relevanti għal kundizzjonijiet tas-suq illum. Nitkellmu ftit fuq id-dera ġenerali tal-karozza kif taraw ma bidluwiex ħafna mill-mudell preċedenti u hija ħaġa tajba għax karozza li għandha proporzjonijiet fl-opinjoni tiegħi verament tajbin ideali, il-karozza ta' daqs ideali għal toroq Maltin għax mhix kbira wisq minn barra biss imbagħad toffri ħafna u ħafna spazju utli fuq ġewwa. Ħaġa li wieħed jinnota meta jħares lejn din il-karozza huwa kemm hija elevata. Fil-fatt għandha ground clearance ta' 220 mm li jgħin ħafna fil-kapaċità ġenerali li għandha meta wieħed joħodha off-road. Għandek dan il-plastic cladding mad-dawra kollha tal-karozza, għandu finish verament sabiħ u dawn l-18 inch alloys jixirqula immens. Għandek ukoll ir-roof rails li mhumiex għad-dera biss, tista' tarma roof rack magħhom u jieħdu peace sostanzjali. Domanda li wieħed bla dubju jsaqsi meta qed jikkonsidra karozza ta' dan it-tip huwa la għandha l-batterija. Ħa toħodlok ħafna mill-luggage space. Fil-verità, jekk naraw il-luggage space tal-XV nirrealizzaw li huwa ta' daqs sostanzjali huwa prattiku faċli biex iddaħħal u toħroġ l-affarijiet. Ovvjament jekk għandek xi ħaġa kbira xi ġġor għandek is-sita wara jinqasam żewġ terzi u terz, allura jikber l-ispazju sostanzjalment. Is-Subaru bħal ħafna mid-ditti Ġappuniżi ikkonsidrati konservattivi, speċjalment meta jidħol styling u fuq ġewwa tal-karozza. Biss l-aħħar karozzi li soq tas-Subaru qed nara qabża kbira kemm fil-kwalità tal-materjal li jużaw li qatt ma kienet nieqsa, imma issa qed issir iktar raffinata u anke fid-design u l-layout tal-karozza. Kif taraw l-XV għandha layout li huwa kontemporanja ħafna, għandek ovvjament l-iskrin obbligatorju li llum infittxu f'kull karozza imma qiegħed ippożizzjonat tajjeb immens, ċar u anke l-funzjonalità tiegħu hija tajba ħafna. Dan iddedikat għall-infotainment biss imbagħad hemm screen ieħor elevat iktar viċin tal-windscreen ħalli inti għajnejk ma tantx trid iċċaqlaqhom mit-triq biex tara id-dejta fuq u dak jagħtik l-informazzjoni kollha relatata ma' sewqan tal-karozza. Għandek ukoll ovvjament il-cluster li fih żewġ dials li huma analog, ovvjament l-speedometer u r-ref counter, imma mbagħad għandek screen digitali fin-nofs ukoll b'aktar informazzjoni. Araw daqsxejn id-design tas-seats nista' nassikurakom li komdi immens għandhom ħafna moviment biex issib id-driving position ideali u anke il-materjal li jużaw. Għandek żewġ textures, dik tan-nofs li hija perforated ħalli jkollok il-ventilazzjoni u ma jisħonx is-sit miegħek partikolarment fis-sajf u għandek dan il-bolsters mal-ġenb biex jagħtuk iktar support. Daqsxejn attenzjoni għad-dettall, araw daqsxejn l-stitching kullum kien jimmatchja verament tajjeb mal-kuluri l-oħra li jużaw ġewwa, m'hemmx esaġerazzjoni, biss prodott raffinat ħafna.
Ħaġa li nikkommenta fuq hija l-ispazju ta' din il-karozza. Bla dubju hawnhekk quddiem il-passiġġier u d-driver żgur m'għandhomx xigorru għax karozza spazjuża immens. Biss kif rajtu anke fuq wara hemm spazju adekwat għal żewġ adulti anke jekk ikunu twal u ovvjament it-tielet persuna fin-nofs. Għandek 3 trim levels, l-SE line tiġi attrezzata kważi b'kollox. Jekk tmur għall-ASP line imbagħad iżżid l-Smart Entry tidħol mingħajr ma toħroġ iċ-ċavetta mill-bib u għandek l-Start button fid-dashboard u għandek ukoll interessanti immens forward camera, għandek kamera fuq il-faċċata tal-karozza tafas buttuna fid-dashboard u turi eżattament x'hemm livell baxx quddiem il-karozza. Ideali jekk tkun qed tipparkja ma' karozza oħra jew ma' xi bankina baxxa. Mbagħad hemm il-luxury line li żżidlek is-seats tal-ġilda, sunroof u satellite navigation system. Ta' min isemmi wkoll li anke l-modelli standard jiġu bil-connectivity għall-Android Auto u l-Apple CarPlay. Is-sistema eBoxer hija self-charging hybrid, jiġifieri m'għandekx għalfejn tuża l-plug tal-elettriku, il-sistema tiċċarġja lilha nnifisha. Fil-fatt għandek il-magna 2-liter boxer engine kif wieħed jippretendi mill-Subaru li l-vantaġġi kbar tagħha hija li ċatta qiegħda baxxa ħafna fix-xassi allura is-center of gravity tal-karozza huwa baxx. U mbagħad għandek 12.3 kilowatt electric motor li jissupplementa l-enerġija u ovvjament titella l-output totali għal 150 horsepower u kważi 200 Newton meters ta' torque. Wara ħafna snin tipperfezzjona sistema fej għandek magna baxxa u ċatta. Għandek is-sistema all-wheel drive perfezzjonata biex il-karozza tagħti il-potenza lil dik ir-rota li l-aktar għandha bżonna u tnaqqas fejn m'hemmx bżonn ħalli inti dejjem ikollok kontroll tajjeb tal-karozza. U center of gravity baxx immens ħalli l-karozza tkun stabbli u jkollha grip u handling tajjeb fit-triq. Ma setawx jisfrattaw kollox billi jaqbdu jwaħlu batterija kbira fejn jiġi mutur elettriku u jitilfu dak kollu li ħadmu għalih. Allura, is-Subaru għadet attenta immens biex tintegra il-pożizzjoni tal-mutur elettriku u tal-batterija b'tali mod li ma tellef xejn mill-benefiċċji kollha li toffri l-karozza ġeneralment. Il-karozza toffri wkoll dak li jgħidulu torque vectoring li jfisser li inti tkun għaddej bi speed elevat. Qiegħed f'kantuniera u tibbrejkja. Normalment jekk ħajaħdmu l-brakes biss għandek ċertu kontroll. Biss bit-torque vectoring li tagħmel il-karozza huwa tnaqqas it-torque fuq ir-roti ta' ġewwa li qed tikser fuqhom u żżid fuq u barra. Allura il-karozza parti li tibbrejkja xorta ħatibqa' stabbli immens u hemm ferm iktar inqas ċans li titlef il-kontroll. Anke fuq l-XV introduċew l-X mode imma b'żewġ livelli. Għandek mud, snow, jien naf tlajt fuq mountetna, għandek daqsxejn borra mal-ġemp u inti tafas din il-buttuna, imma mbagħad għandek ukoll id-deep mud u deep snow. Jekk rajt jien naf daqsxejn snow verament font u iddeċidejt li tkun avventurus u tidħol fih, bil-karozza tista' tidħol u darba tapplika din il-buttuna, il-karozza ħad tkun kapaċi iddaħlek u toħorġok mingħajr problemi. Għandek ukoll dak li jgħidulu l-side drive li inti tista' tagħżel minn sport driving għal intelligent driving. Ovvjament ħadħalliha fuq intelligent għal maġġoranza tal-ħin imma jien naf jekk qiegħed fuq l-awtostrada u tixtieq daqsxejn ta' performance tista' dejjem tagħżel l-sport mode. Il-karozzi kollha jiġu armati bis-CVT, Continually Variable Transmission, għandek gear wieħed. Fil-verità hija waħda mis-sistemi li forsi l-aktar apprezzajt anke meta nikkompara ma' kompetituri, biss xorta għandek il-paddle shift sawek mal-steering wheel fejn inti tista' tavvanza jew tirritarda il-gearing.
Fis-sewqan karozza pjaċevoli immens, komda, anke jekk it-triq mhux perfetta, handling kif għadna eċċellenti, l-accelerazzjoni deċenti għal din it-tip ta' karozza u m'għandekx ħafna body roll, anke jekk tieħu kantuniera b'daqsxejn saħħa. Is-sistema eBoxer hija smooth immens, allura inti tista' ssuq bi speeds baxxi fuq il-sistema elettrika, u mbagħad hekk kif ikollok bżonn daqsxejn iktar saħħa tidħol il-magna ma hija seamless. Kif għadna ma tipplagjax il-karozza biex tiċċarġja imma tiċċarġja waħedha, jew waqt is-sewqan jew kellha waqt il-braking. Fil-Forester konna rajna ħafna teknoloġija fejn tidħol safety tal-karozza. U din it-teknoloġija ntużat kollha issa fl-XV li hija sorprendenti għal karozza f'din il-klassi, f'din il-kategorija. Inkluż perkażu l-Eyesight Driver Assist li nfakkarkom tikkonsisti f'żewġ kameras tal-kulur li għandhom resolution impressjonanti l-aktar li jqarbu dik ta' lajn umana. U fil-fatt dawn il-kameras jgħinu biex jekk inti ħadd tiġi involut f'inċident jew tajr xi ħadd jew tidħol f'karozza quddiemek, is-sistema tevita dan. Anke addirittura iċċaqlaqlek id-direzzjoni tal-karozza biex inti tevita l-inċident. Huwa kkonsidrat li bit-teknoloġija li fiha din il-karozza sa 85% tal-accidents li normalment nies ikunu involuti fihom wieħed jista' jevithom. Is-Subaru XV iġġib flimkien ħafna attributi li jagħmlu ħafna sens għas-sewwieq Malti. Hija karozza ta' daqs medju, mhux kbira esaġerata biss b'ħafna spazju fuq ġewwa, għandek ħafna teknoloġija interessanti biex jagħmilha relevanti immens, kemm fis-sewqan ta' kuljum, jekk karozza ħadd intuża biex twassal it-tfal l-iskola jew biex tagħmel il-qadi. Anke jekk perkażu wieħed is-Silver Overland. Il-fatt li għandek l-eBoxer, għandek il-self-charging hybrid technology ifisser li ssir karozza effiċjenti ħafna u fl-istess ħin mbagħad għandek il-kapaċità kollha għal off-road anke serju. Jiġifieri jekk inti familjari b'sqallija u tmur spiss u titla' fuq Mount Etna fis-silġ u f'dak iċ-ċaflis u t-tajn, hawnhekk għandek karozza li mhux ħatoqgħod taqqadlek ir-roti fil-vojt imma ħatwaslek b'sigurtà fejn għandek tasal.